Ħal ta' kull sena f'jum ir-Repubblika l-President ta' Malta fissem il-Gvern u l-Poplu Malti ta' tiġih pubbliku lill-att ta' Maltin li jiddistingu ruhom fuqsma differenti tal-ħajja. 12 persuna ħadu ħatrit fl-Ordni Nazzjonali tal-Meritu b'2 minnhom fuq bażi onorarja. Persuna oħra ngħatat midalja l-qlubija fil-waqt li ngħataw 11 il-midalja għal-qadi tar-Repubblika. One News tkellem uħut minn dawk li nataw dan l-unur. Ġieħi fisser ħafna lija għal-fatt li wara karriera twila ta' aktar minn 30 sena naqdi dmiri bħala difensur tal-ħaddiema illum nista' tirrikonoxxa x-xogħol li jien għamilt. Tħossni sodisfat ħafna, onur kbira lija li tawni ġieħi Repubblika. Min tixtieq tiddedika dan l-unur? Li t-tifel li salvajt. L-ikbar medalja tagħna però se tkun li inkomplu kemm jista' jkun nipuxxa l-fondazzjoni u ngħinu dak kollha qed isofru minn dil-marda daqshekk qerrieda. Fid-diskors tagħha l-President qalet li l-konflitti u t-terrorizmu jġeluna nifhmu aktar l-importanza tal-paċi, iżda sostniet li l-ħarsien u s-sigurtà jridu jibqgħu temi ewlenin fl-aġenda nazzjonali. Tkellmet dwar ir-rwol tal-mara fiċ-ċentru tal-iżvilupp ekonomiku ta' pajjiżna u appellat għall-ugwaljanza. Qalet li sikwit nisimgħu lajta li fl-għaqda hemm is-saħħa, Repubblika b'saħħitha iżda ma tinbenix jekk ma nirrikonoxxux li l-vjolenza f'pajjiżna qiegħda tiżdied. Appellat lill-adulti biex jiftakru li l-eżempju jkaxkar. Il-President irrikonoxxiet ix-xogħol li qed isir fl-edukazzjoni iżda esprimit tħassib dwar in-numru kbir ta' tfal u żgħażagħ mingħajr ħiliet bażiċi. Sostniet l-importanza li t-tfal ikunu mismuha. Ma naqsitx milli titkellem dwar il-faqar u ħeġġet biex tkun żviluppata l-għodda għal-kil tal-ġid soċjali. Appellat għal-imġieb eżemplari u etikament korretta min-naħa tal-politiċi u ma nisitx l-ambjent, appellat għal-viżjoni nazzjonali għall-iżvilupp sostenibbli. Temmet awgura għal sena Repubblikana oħra aktar etika, ekwa u ġusta għal kulħadd.